Se tiġi ppubblikata white paper għat twaqqif ta' Transport Safety Investigations Commission. Tħabbar dan waqt konferenza tal-aħbarijiet mal-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia fejn ħabar pjan komprensiv għas-sigurtà fit-toroq b'miżuri li se jibdew jiġu mwettqa fis-sena 2023. Fl-aħħar xhur flimkien mal-stakeholders u esperti kellu opportunità infasslu pjan komprensiv għas-sigurtà fit-toroq. Is-sena 2022 kienet waħda fejn rajna ħafna mwiet u allura rajna li l-pjan tagħna kif qed jagħmel pajjiżi oħrajn ikun wieħed jista' jiġi attwat fix-xhur li ġejjin biex bekk ikollna iktar sigurtà fit-toroq. Huwa pjan li jmiss ma' strateġiji ġodda oħrajn li qed jinbidlu, iktar tagħlim u informazzjoni imma wkoll enforcement b'saħħitha. Il-pjan jinkludi n-numru ta' miżuri tanġibbli li se jkunu qed jinkludu t-tiġdid tal-istrateġija għas-sigurtà fit-toroq blan li tirrifletti r-realtajiet ta' pajjiżna u bekk taħodna lejn 2030. It-twaqqif ta' Transport Safety Investigations Commission, it-tisħiħ tal-irwol tal-Kunsill għas-Sigurtà fit-Toroq bħala konsulent tal-Gvern fl-istruttura u l-irwol isiru parti mill-liġijiet ta' Malta, aktar infurzar u pieni eħrex u bidla fil-kultura ta' sigurtà minn età bikrija. Il-Ministru Farrugia spjega wkoll kif dan il-pjan jinkludi wkoll ħidma mill-qrib mal-istituzzjonijiet edukattivi l-salvagwardjar tal-element ta' sigurtà fi proġetti infrastrutturali fit-toroq u kampanji ta' tagħlim u ta' informazzjoni matul is-sena kollha. Il-Ministru Farrugia qal li s-sigurtà fit-toroq fuq nett tal-aġenda tal-Gvern u jeħtieġ li nimxu lejn il-mira ta' Vision Zero, mira li Malta daħlet għaliha ma' numru ta' pajjiżi oħra waqt il-Presidenza Maltija permezz tal-Malta Declaration. Il-Ministru qal ukoll fil-waqt li l-edukazzjoni, it-tagħlim u kampanji ta' informazzjoni se jiżdiedu u jissaħħu. Daqstant ieħor se jiżdiedu jissaħħu il-multi u miżuri oħra ta' deterrent. Intant il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta, il-Brigadier Jeffrey Kurmi, spjega kif dan il-pjan se jkun iffukat fuq 4 punti: l-inġinerija, l-infurzar, l-edukazzjoni u l-vetturi. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, Ivan Falzon, spjega l-ħidma li se ssir minn Infrastruttura Malta, fosthom aktar infurzar u tim dedikat biex isir propju dan fost aktar ħidma sfiqa.